Fl-aħħar sigħat riħ qawwi u xita kontinwa laqtu l-gżejjer Maltin, Maltemp li ġab miegħu qarar u anke konġestjoni ta' traffiku f'diversi partijiet tal-pajjiż. B'sewwieqa jirrappurtaw li ħadu aktar minn siegħa u nofs biex waslu x-xogħol, xi ħaġa li issa saret drawwa ta' kuljum hekk kif l-ammont ta' traffiku fit-toroq Maltin sar wieħed bla preċedent. Persuni li tkellmu ma' Net News esprimew il-frustrazzjoni tagħhom għal fatt li l-Ministru tat-Toroq Ian Borg kemm il-darba semgħu jiftaħar bid-diversi proġetti ta' twessieħ ta' toroq, proġetti li ma solvewx il-problema kbira li għandu pajjiżna fejn jidħol it-traffiku u anke l-infrastruttura li suppost tilqa' għall-ilma tax-xita. Mhux tal-li hekk tal-il-fammuż proġett tal-flyovers tal-Marsa, proġett li sewa 70 miljun euro u li l-gvern ta' Roberta Bella tant ftaħar bih, il-ħamis spiċċa merreq kawża tax-xita qawwija li niżlet. Intant il-Maltemp tal-aħħar sigħat ħalla wkoll bosta ħsarat fejn fost oħrajn tqaxxret siġra kbira fi vjal il-25 ta' Novembru fiż-Żejtun, każ li seħħ għal-ħabt tas-7 ta' filgħodu. Din is-siġra spiċċat f'nofs tat-triq iżda sfortunatament ħadd ma ndara f'dan l-inċident li seta' kellu konsegwenzi iktar serji. Minħabba xita qawwija u kontinwa li niżlet matul il-lejl bejn l-Erbgħa u l-Ħamis, diversi nħawi fil-Gżejjer Maltin spiċċaw marqa. Fost l-aktar intlaqtu minn dan il-Maltemp kienu lokalitajiet fawdex hekk kif kien rapportat li niżlet ammont kbir ta' xita b'diversi postijiet jispiċċaw mill-quta fosthom ix-Xewkija, ta' Sannat, ix-Xara, Marsa l-Forn u Għajnsielem. Fil-fatt għal xi ħin kien hemm appell sabiex il-pubbliku jevita ċerti toroq. Ix-xita qawwija ħallit ikoll impatt tagħha fuq is-sistema tat trasport pubbliku hekk kif diversi karozzi tal-linja spiċċaw bl-ilma tax-xita dieħel fuq ġewwa tal-vetturi tagħhom.